Ros fuq it-taxxa tal-mikroentreprizi minn 35% għal 15% u l-proposta li laqdiet volontarji jirċievu il-VAT lura sieħa. Dawn huma 2 minn 7 proposti relatati mat-taxxa li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista u li huma ffukati fuq negozji Maltin u laqdiet volontarji. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar proposti ġodda għan-negozji u li huma ntiżi biex dawn is-sidien ikomplu jinvestu, jikbru u joħolqu x-xogħol. Ser nraħsu it-taxxa tal-micro enterprises minn 35% għal 15%. Ser nraħsu it-taxxa tal-intrapriżi żgħar SMEs minn 35% għal 25%. Tieni proposta ser nollu propju il-limiti sabiex tikkwalifika għall-eżenzjoni tal-VAT. Il-Gżborġ insista li l-Partit Nazzjonalista si jiffaċilita u jgħin l-negozji billi tnaqqas il-birokrazija u n-negozji żgħar ma jkollhomx il-pis tal-formula tal-VAT. Ser ukoll naraw illi jsir taħriġ speċifiku provdut minn min ħaddem illi dan jiġi propju iffinanzjat 100%. Apparti hekk, aħna wkoll ser naraw illi nofru spazji industrijali għan negozji żgħar Maltin. Ser ikun hemm skema ta' kiri b'affordabilità sħiħa parallela mal-iskemi propju ta' xiri eżistenti. Mhux hekk biss, Gvern ġdid Nazzjonalista se jkun qed japprezza l-ħidma tal-laqdiet volontarji kollha. Laqdiet volontarji jirċievu il-VAT lura sħiħa. Se nkun ukoll qed inħabbar proposta oħra għal laqdiet volontarji fejn ikun hemm 30% kreditu fuq id-donazzjonijiet sa 50,000 fis-sena. Apparti hekk kif ukoll rajtu l-bieraħ u smajtu l-bieraħ ser nestendu l-iskema ta' xiri ta' proprjetà tal-Gvern lill-NGOs. Dawn il-proposti kollha tinslu tajjeb kemm mal-unions u anke mal-esperti. Dan huwa biss il-bidu għaliex aħna baqgħna ħafna proposti x'invaraw proposti li huma ambizzjużi però li determinati li wettquhom il-kol flimkien għaliex jiena rrid nara illi ikonna mhux biss wedit firħa imma jkollna viżjoni li tibni il-Malta aħjar li verament tagħti nifs ġdid lill-poplu Malti u għawċi koll. Minħati għawajzi għandalija taħar sektar dettaljata lejn 4 mill-proposti li se jolqtu n-negozji żgħar. Dawn huma s-sinsla tal-ekonomija tagħna u għalhekk il-Partit Nazzjonalista joffrilhom nifs ġdid. Irid ikun hemm ukoll inventarju tal-proprjetajiet industrijali tal-Gvern biex jiġi identifikat bini battal ħalli dak kollu li hu illum riqet staġnat mhux utilizzat inkunu nistgħu nofruh bħala parti mir-riġenerazzjoni ekonomika minn nifs ġdid illi ħajkun qed joffri il-Partit Nazzjonalista jekk tafdaħ bil-fiduċja tagħkom. Min-naħa tiegħu David Paċeros tkellem dwar l-għajnuna li laqdiet volontarji kollha. Naturalment se jkun hemm ir-regoli, dan ma tistax isir bla regoli, se jkun hemm kriterji ċari, governanza tajba, trasparenza finanzjarja u l-missjoni tagħhom irid ikun fl-interess tal-pubbliku. Il-proċess ser ikun trasparenti ibbażat fuq valutazzjoni professjonali. Importanti ħafna li l-użu tal-proprjetà jibqa' marbut mal-iskopijiet soċjali u volontari u mhux kummerċjali. Marija Burġ, għal Net News.